biex nidħol l-iskola tal-Knisja. Ejwek għaltlek ġox ommok. Xbajtu tajdlu kontra l-isqof intkom il-laburisti, Jena kieku l-isqof laqas biss tinħallikom titħlu lilkom il-laburisti. Taf li għandi kundi diġà ġrat fil-history fej il-Labor jiġġieleb mal-Knisja. Really? Issa jena żgur ħanidħolha fl-iskola għax hija diġà qiegħda hemmhekk. Nas għandi jamma, ġurat nibża li għax tkun nista' nidħol. Tara hawnhekk mhux bħal xi ministeru ta' bdu tfottu hawnhekk mhux qed tfottu ħin. It-tija għalt li aħna tal-Labor ma nfottux. Ejwek għaltlek ġox tsitek. Somma ta' come think about it. Come think about it. Kważi tajjeb billi tidħlu fi skola tal-Knisja għandkom tal-Labor. Għaliex? Biex titalmu daqsxejn valuri nsara bħalna nazzjonalisti. M'intomx valuri għandkom. Aħna demo-kristjani. Wow! Kristjani. Kristjani. U d-demo għal xi xeda? Għasna fiżat. Forsi demolition għax imkisrin? Ah!